Ma nistawx nibnu futur b'saħħtu jekk ma ninvestux bis-serjetà fl-edukazzjoni u fil-persuni li jagħmluha possibbli. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg f'laqgħa li kellu mal-Assoċjazzjoni tal-Istaff Akademiku tal-Università ta' Malta l-UMASA. Laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Matul il-laqgħa ġew diskussi diversi temi relatati mal-edukazzjoni terzjarja, fosthom il-finanzjament tal-Università, il-ħtieġa ta' aktar riżorsi u l-isfidi li qed jaffaċċjaw l-akademiċi fil-ħidma tagħhom ta' kuljum. Fil-messaġġ tiegħu Elix Borg enfasizza l-importanza tal-edukazzjoni bħala pilastru ewlieni għall-iżvilupp tal-pajjiż. Żied jgħid li hemm bżonn ta' viżjoni fit-tul li tagħti stabilità u rispett lill-professjoni akademika. Min-naħa tagħhom ir-rappreżentanti tal-UMASA saħħu fuq il-ħtieġa ta' impenn aktar b'saħħtu mill-awtoritajiet sabiex jiġi żgurat li l-istaff akademiku ikollu l-appoġġ meħtieġ biex ikompli joffri edukazzjoni ta' livell għoli. Għal din il-laqgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Justin Schembri u Bernice Bonello.